Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Ix-xogħol fuq il-proġett tal-akkomodazzjoni soċjali fil-Qrendi mhix ġmienu, hekk kif kull ma jmur qed ikompli jersaq lejn tmiemu. Fil-fatt, ix-xogħlijiet fuq dan il-proġett jinsabu fi stadju avvanzat biex fix-xhur li ġejjin jilqa' fih 26 familja u jikkonsisti wkoll f'20 garaxx. Waqt żjara fuq l-għand tax-xogħol, il-Ministru tal-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes spjega li dan il-proġett qiegħed isir b'investiment totali ta' 3.5 miljun euro. Hawn intqal li dan il-proġett jagħmel parti mill-ikbar investiment ta' akkomodazzjoni soċjali li qatt pajjiżna u li għaddej bħalissa madwar Malta u Għawdex. Xogħol avvanzat li qed isir fi blokka oħra ta' madwar 26 appartament u anke 20 garaxx biex inkomplu nsaħħu l-istokk, inkomplu wkoll nibnu aktar appartamenti bħala parti mill-proġett massiv ta' akkomodazzjoni soċjali wkoll f'pajjiżna li qed isir ukoll madwar pajjiżna kollu. B'hekk inkomplu nilħqu l-miri tagħna biex aktar familji jingħataw dinjità u kwalità ta' ħajja aħjar. Il-Ministru spjega li l-politika tal-ġustizzja soċjali li adotta dan il-Gvern fis-settur tal-akkomodazzjoni issalfet biex fl-aħħar 10 snin il-lista ta' stennija l-akkomodazzjoni soċjali komplet tonqos hekk kif minn madwar 3300 applikant niżlet għal madwar 1500 applikant. Temmi tenni l-impenn tal-Gvern li huwa kommess li jkompli joffri t-tama u l-istabilità fis-settur tal-akkomodazzjoni.